filgħodu għall-inqur fix-xemxiet il-ġmiel ta' wiċċek inti s-sebbaħ il-ħolqien jisalmulek l-art u s-sema kull filgħodu l-oħla l-sien jagħmlejja niżikħaj għaliex int tal-ħajja s-sint fik is-seta fik il-ħnieħa jintfaw wara ta' kull ġnien. Eżis ħuti l-ewwel nett nixtieqilkom l-għodwa tajba, illum qabel nibda nixtieq nagħmel riflessjoni qasira. Dan l-aħħar hekk ninnota li rari niċċelebra quddiesa li fija ma jdoqx mobile jew saħansitra min jirrispondi l-mobile fil-Knisja. Nixtieq minn qalbi nitlobkom li l-mobile x'għand tkunu ġejjin il-Knisja jista' jkun ħalluh id-dar jew fil-karozza jew tal-inqas itfuh jew għamluh silent qabel nidħlu fil-Knisja. Jekk maħniex kapaċi nagħmlu dan, nistaqsu ftit lilna nfusna x'sar ifisser għalina il-mobile. Għaliex hija ħasra li x'ħan niġu niltaqgħu malla moħħna jkun fil-mobile. U forsi intelfu lilna nfusna u intelfu l-ħadd ieħor u x'hekk minħabba il-mobile. Għalhekk nitlobkom minn qalbi please il-mobile għamluh silent jew itfuh. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Iltqajna biex niċċelebraw l-Ewkaristija, ejjew l-ewwel nett eżis ħuti fil-ftit mumenti ta' skiet il-mulej nitolbuh jaħfrilna ħtijietna. Int li kollok tiba l-qajt il-fuqra u l-midinbejn mulej ħniena. Int li sejjaħt madwarek li l-bnedmin batuti u mwarba minn kulħadd Kristu ħniena. Int li wett il-ħajja ta' dejjem lil kull min jemmen fi mħabbtek u jwieġeb għalija mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna n-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħuna Philip Borch. Nitolbu. Nitolbuk mulej Alla tagħna, għatina li dejjem inġarbu l-ferħ tar-rabta tagħna miegħek għax ilena sħiħ u bla tmiem jinsab fil-li dejjem naqdu lilek li minnek jiġina kull ġid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb tal-Makkabin. F'dak iż-żmien Ġuda u ħutu qalu, araw, l-dewwa tagħna tkissru, ħanitilgħu innatfu t-tempju u nerġgħu nikkonsagrawh. U nġabar l-eżerċitu kollu u telaw fuq il-għolja ta' Sion. U bakru mas-sebħ tal-25 tad-9 xahar, ix-xahar ta' Każlew tas-sena 148, u offrew sakrifiċċju skont ma titlob il-liġi fuq l-artal il-ġdid tas-sakrifiċċju tal-ħruq li kienu għamlu. Sewa sew fl-istess żmien u fl-istess jum li fih il-ġentili kienu niġsuh, l-artal kien ikkonsagrat bil-kant u d-daq taċ-ċetri, l-arpi u ċ-ċnieċer. U l-poplu kollu nxteħet wiċċu fl-art u taw qima u bdew ibirku is-sema li tawhom ir-risq. U ċċelebraw il-festa tal-konsagrazzjoni mill-ġdid tal-artal għal 8 ijiem u offrew ferħana sakrifiċċji tal-ħruq, sakrifiċċji tas-sliem u sakrifiċċji ta' ratti l-ħajr.
u żejnu l-faċċata tat-tempju b'kuruni tad-debb u tar-kiżar. Ġeddew il-bibien u l-kmamar u qedulhom il-bibien. Kien hemm ferħ kbir fost il-poplu għax tħassar il-għajb tal-ġentili. Ġuda u Ħutu mal-ġamma kollha ta' Iżrael għatawa li jiem il-konsagrazzjoni tal-artar ikunu ċċelebrati f'waqthom bil-ferħ u lena kull sena għal 8 ijiem mill-25 ta' Kislew il-qoddim. Il-kelma tal-mulej. Insebħu l-isem glorjuż tiegħek mulej. Insebħu l-isem glorjuż tiegħek mulej. Imbira kient mulej Alla ta' Iżrael missierna minn dejjem għal dejjem. Insebħu l-isem glorjuż tiegħek mulej. Tiegħek mulej il-kobor u l-qawwa, il-ġieħ, is-sebħ u t-tifħir, kull ma hemm fis-sema u fl-art. Insebħu l-isem glorjuż tiegħek mulej. Tiegħek is-saltna mulej, int kap fuq kulħadd, minnek il-għana u s-sebħ. Insebħu l-isem glorjuż tiegħek mulej. Int taħkem fuq kollox, fidejk il-qawwa u s-saħħa, fidejk is-seta u tkabbar il-kulħadd isaħħaħ. Insebħu l-isem glorjuż tiegħek mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu daħal fit-tempju u qabad ikeċċi il-barra lill-bejjija u jgħidilhom: hemm miktub id-dar tiegħi tkun dar it-talb, iżda intom għamiltuha għar tal-ħallelin. U kien jgħallem kuljum fit-tempju. Il-qassisin il-kbar u l-kittieba u l-kbarat tal-poplu kienu ifittxu li jeqirduh, iżda ma kienux jafu x'jaqbdu jagħmlu, għax il-poplu kollu kien imqabbad miegħu biex jisimgħu. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Sikwit nisimgħu jissemma it-Tempju ta' Ġerusalem. X'kien dan it-Tempju ta' Ġerusalem, eżis ħuti? Il-poplu Alla wara li ħareġ mill-eżilju tal-Eġittu u xek wasal l-art imwieda, għamel dik li jgħidula isa kaxxa tal-injam, l-arka u xek, kaxxa tal-injam prezzjuż, imnaqxa sabiħa, b'żewġ anġli fuqha, miksija bid-deheb, u f'del kaxxa l-arka poġġew l-iktar oġġetti prezzjużi għalihom. Mela kellhom it-twavel tal-liġi u xekk li Alla tal il-Mosè, kellhom parti mill-bastun ta' Aaron jew ta' Mosè li kien uża biex ġab il-kastigju fuq l-Eġittu, kellhom vażett bi ftit manna u din saret tfisser għalihom il-preżenza ta' Alla fosthom. Għal żmien pjuttost twejl l-arka baqgħet ġo tinda u dit tinda wkoll saret tfisser il-laqgħa tal-poplu mal-Alla, Alla jiltaqa' mal-poplu u ma jiltaqgħu ma' Alla. Kien David imbagħad li ġietu l-idea li jibni tempju majestus lill-mulej madwar is-sena ftit inqas minn 1000 sena qabel Kristu u kien ibnu Salamon li bena l-ewwel tempju u xekk. Dan it-tempju kien tempju sabiħ, kbir u xekk. Kien fih il-parti ta' ġewwanet jgħidula l-qaddis tal-qaddisejn li fija il-qassis il-kbir darba f'sena biss kien jidħol, mbagħad kien hemm parti oħra fejn kien jiġi offrut is-sagrifiċċju u l-bitħa kien jgħidula tal-ġentili u xekk, bitħa kbira quddiem biex niftehmu. Dan it-tempju kien ġie mwaqqa mill-Babiloniżi
fis-sena 587 qabel Kristu ma wieħed ieħor, imbagħad reġa' nbena wara l-eżilju u reġa' twaqqa' mbagħad mill-Griegi u x'hekk 300 sena qabel Kristu ma wieħed ieħor u reġa' nbena tielet darba minn Erodi ftit snin qabel xi snin qabel it-twelid ta' Ġesu. Fatt it-Tempju ta' Ġerusalemm li kien hemm fi żmien Ġesu kien u x'hekk tempju sabiħ li kien bina t-tielet darba mena Erodi. Imbagħad dan spiċċa billi tfarrak għal kollox mir-Rumani fis-sena 70, illum kif tafu ġirrajtu nasa fuq it-televiġni jew mortu l-art imqazza taraw il-lowt jitolbu u x'hekk mal-ġenb tat-tempju. It-tempju kien ifisser il-preżenza tal-Alla fost il-poplu. Ma kien hemm xejn speċjali u x'hekk imma kien hemm għalihom il-preżenza ta' Alla b'mod qawwi. U l-mulejx indaħal fit-tempju u sab fil-bitħa dan kollu qed jiġri nafu x'ġara smajna fl-Evanġelju tal-lum. Id-dar tiegħi tkun dar it-talb u x'hekk iżdintom għamiltu għar tal-ħallelin. Kif kieku jiġi l-mulej fil-knejjes tagħna hekk qawwiet, mu kieku jiġi hekk kif daħal fit-tempju. Imlibbes il-ġisem bħal tagħna. Kieku x'jgħidilna? Fil-knejjes tagħna m'għandniex il-bastun ta' Mosè, m'għandniex titmanna, m'għandniex it-twavel tal-liġi, imma għandna ħafna iżjed minn hekk. Fil-knejjes tagħna għandna l-Ewkaristija. Il-preżenza reali ta' Alla nemmnu għadejn. Ġesu fl-Ewkaristija insab bil-ġisem, bid-demm, bir-ruħ u bid-divinità bħal Alla u bħala bniedem. Kemm minna x'in nidħlu fil-Knisja, nitfgħu għajnejna fuq it-tabernaklu u nagħmlu reverenza, hekk noħolqu kuntatt ma' Ġesu f'moħħna u f'qalbna eżiskuti. Il-qdusija tat-tempju, il-qdusija tad-dar tal-Alla, x'sar minnha? Illum ma naħsbux darbtejn biex npaxbxu biex ovvjament ħafna affarijiet li naħseb jiena b'xi mod Ġesu jerġa' jgħidilna id-dar tiegħi tkun dar it-talb. Nisper ma jgħidilniex ukoll intom għamiltu għar tal-ħallelejn. Ejjew eżiskuti nagħmlu sforz ta' kollha kemm aħna hawnhekk preżenti, anke intom qed issegwuna permezz tat-television jew tar-radju jew tal-internet. Nibdew minnek. X'in nidħlu fid-dar ta' Alla qabel ma nidħlu niftakru. Il-mowbajl nħalluh warajna jista' jkun, jew nitfuh. X'in nidħlu nagħmlu reverenza bis-sens, inħalluna mill-paroli u l-attenzjoni fuq l-oħrajn. L-attenzjoni tagħna għandha tkun waħdanija fuq il-mulej biss. Ngħidulu l-mulej xi tgħidli il-kelma tiegħu x'hekk. Xi tgħidli llum mulej? Nirċevuh b'devozzjoni l-iktar kbira f'qalbna biex imbagħad immorru fil-ħajja ta' kuljum u l-Ġesu nżommuh f'qalbna. Ma ninsewx x'kienet tgħid Santa Teresa ta' Kalkutta. Kienet tgħid Ġesu jinsab fit-tabernaklu, imma l-post l-iktar li jixtieq ikun fih Ġesu mhux it-tabernaklu ma' qalbna biex neħduh magħna fil-ħajja ta' kuljum biex inlaqquh mal-bnedmejn biex indewquhom l-imħabba tiegħu. Mu bil-wieqfak jogħġobkom. Nitolbu lill-Alla li fil-milja ta' żmien bat lill-ibnu fid-dinja u meta tela s-sema wedna li jibqa' magħna dejjem sal-aħħar taż-żmien. Sabiex l-insar jieħdu ħsieb b'imħabba l-knejjes li għandhom u ħarsu d-dinjità u żbuħija tagħhom ħajkunu post xieraq għal ġisem ta' Kristu li hu l-Knisja mibnija b'ġebel ħaj. Nitolbu, ismana, nitolbuk mulej, sabiex il-bnedmejn iħarsu lejn il-ġmil tal-ħolqien u fil-kontemplazzjoni ta' kull ħlejqa jilmħu l-ħalliq ta' kollox. Nitolbu, ismana, nitolbuk mulej, sabiex kull talba l-sejr bratta ħajr lill-Alla u b'impenn ta' mħabba lejn l-aħwa l-aktar dawk li huma fil-bżonn. Nitolbu sabiex il-komunità li tiltaqa' f'din il-Knisja u fil-knejjes kollha
timbena u tikber bis-smieħ tal-kelma u ċ-ċelebrazzjoni tas-sagramenti ħassir dejjem iżjed sinjal li jidher tal-preżenza ta' Kristu. Nitolbu, ismana nitolbuk mulej, nixtieq il-mulej jekk nitolbu bil-qalb. Jatina l-grazzja li nħarsu l-qdusija tad-djar tiegħu, id-djar tat-talb, il-knejjes tagħna. Nitolbuh il-mulej ibiet minna u mid-dinja kollha jaħlisna mill-pandemija. Iva nkomplu nitolbuh jibatilna staġun ta' xita tajjeb. Nixtieq nitolbu għas-semmija kollha dak kolli qed jieħdu sehem fl-Ewkaristija mill-bogħod, mod speċjali niftakar f'dawk kollha li ma jistgħux ikunu fiżikament preżenti fil-Knisja. Nitolbu biex dawk kollha li jistgħu jkunu fiżikament preżenti fil-Knisja jagħmlu sforz biex imorru jieħdu sehem fl-Ewkaristija ħajrċievu anke lil Ġesu, imma għal dawk li ma jistgħux ikunu nitolbu b'mod speċjali biex il-mulej iżurhom hu u x'hekk jiltaqa' magħhom mod personali. Ejjew fi skiet ta' qalbna b'umiltà li l-mulej noffrulu t-talba personali tagħna. U Alla l-aktar qaddejs li rid qiegħed it-tinda tiegħek f'nofsna l-bnedmejn għamel inqimu l-ġisem u d-demm ta' ibnek u li nitrejqu b'dan li kelli wassalna għal ħajja ta' dejjem, dan nitolbulek bi Kristu Siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u mbejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-nedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej minn żuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li s-sagrifiċċju li sejrin noffru lil kobor tiegħek jaqlalna l-grazzja li nkunu fidili lejk u jiksbinna l-frott tal-għena ta' dejjem bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna. Inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna inroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżiedlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Siedna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'farħ kbir infaħruk u intennulek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddejs tas-sew int mulej, int lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek
biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem id-demm li jixxerret għalikom wal bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubijiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għal ruħħuna Filip Borċ. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla
li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħdijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Dan u l-ħaruf talla, dan u Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoq lejx tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun mfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem Amen. Dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem Amen. If to my God
Eżis ħutijew il-Ġesu nidulu grazzi bil-qalb għal din l-Ewkaristija li ċċelebrajna llum il-ġimgħa. Ejjew nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu msallab u bil-qalb insellmulu. Nadurawk, o Ġesu imberkuk. Nadurawk, o Ġesu imberkuk. Nadurawk, o Ġesu imberkuk. Nitolbu. ħadna mulej id-dom tas-sagrament imqaddes, bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li jibna kordnalna nagħmluh b'tifkira tiegħu ikun jiswielna biex nikbru fl-imħabba bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. Madonna tapnilu, ontana l-Maltin, hawn darek ġejna aħna, għax inti tilqana. Madonna tapnilu, u d-dimek ħerqana.